L-eks kummissarju tal-artijiet ikkonferma li l-affarijiet fl-espropriju tal-art tal-Fekruna ma sarux skont il-proċedura. Xeddan l-eks kummissarju tal-artijiet Peter Mamo quddiem il-kumitat tal-konitjiet pubbliċi li qed jarbel l-investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali dwar l-espropjazzjoni tal-art fil-Fekruna. Il-proċedura li ntużat f'dan il-każ naqblu li mhijiex il-proċedura solita ta' espropriju, jiġifieri mhux ġiet espropjata l-proprjetà u mbagħad saru n-negozjati, imma fil-verità kien tpartit privat, negozjat, u mbagħad intuża l-espropju biex iddur mat-tieqa li ma jistax isir partit ta' proprjetà tal-gvern. Mistoqsi mid-deputat laburista Roberta Bela Mamo xehed li f'dan il-każ u ma kienx involut fih. Però f'dal każ kien hemm request ma ngħatax il-kunsens tal-Onorevoli De Marco u xorta bqajtu għaddej. Ma kontx jiena involut. U l-prassi Ma kontx naċċetta jien. Ma kontx taċċetta inti kif. Il-Gvern Nazzjonalista dam jittitu baqa' 10 snin sakemm is-sit tal-Fekruna rejvella bitra ta' 28 ta' frar 2013 qabel ma t-partit tal-art ma biċtejn art f'San Ġwan u Swieqi. Mamo wieġeb ma jedirlux meta mistoqsi jekk qatt saru espropjazzjonijiet qabel l-elezzjoni ġenerali tul is-snin li kien ilu jaħdem fid-Dipartiment tal-Artijiet. 25 sena li inti domt għadek fid-Dipartiment jew fl-Awtorità tal-Artijiet illum. Qatt kien hemm każ ta' espropriju ta' 5 miljun euro 5 tim qabel elezzjoni ġenerali? Ma jidirlix, ma niftakarx ma jidirlix. L-eks kummissarju tal-artijiet Peter Mamo qal li kieku kienu ma kienx jiffirma l-ftehim ta' partit tard tal-Gvern 5 tim qabel elezzjoni ġenerali tal-2013 bħalma ġara fil-każ tal-art tal-Fekruna f'San Pawl il-Baħar. U ma qabilx li l-proprjetà tal-Gvern f'San Ġwan u Swieqi kellha tiġi valutata minn periti tas-Sur Vella għax skontu ħwejġi nivvaluthom jien. Jien, il-prinċipju tiegħi hija li ħwejġi jien nivvaluthom ma nqabbadx nies esteri. Is-Sur Mamo qal ukoll li fl-idea tiegħu jekk il-Gvern kellu jespropja kellu jieħu l-passi meħtieġa mill-ewwel ħalli mbagħad jibdew in-negozjati dwar il-kumpens. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.